U hekk kemmela issa nkomplu bil-programm tagħna u nagħmlu xi ħaġa iktar pjaċevoli, iktar ta' divertiment, mhux għax il-baħar ma jkunx divertiment, imma ix-xemx għandha l-perikli wkoll. Inħobbu kemm irridu ma nipproteġu ftit lil nfusna u nitkellmu ftit dwar avvenimenti li jżilu li jibdew isiru li għadhom fis-sajf qegħdin isiru bħalissa biħġarhom din il-ġimgħa ħafna affarijiet għaddejjin ta' wara nżul ix-xemx ngħidulhom jien allura hemmhekk m'għandniex bżonn protezzjoni għall-ġilda tagħna mmorru u nieħdu pjaċir. U fost affarijiet oħra fil-fatt iktar tard f'dan għall-programm l-aħħar mistieden tagħna se jerġa' jkun Michael imma Dr. Michael Spanjol se nitkellmu din id-darba mhux dwar il-kelma il-festival li qegħdin dil-ġimgħa jagħmlu l-aħħar wieħed għal dan l-istaġun imma bħalissa sa nitkellmu ftit dwar xi ftit problemi fil-kitba tal-Malti, imma se nitkellmu ma' kollega ta' Dr. Michael Spanjol huwa Dr. Adrian Grima issa hawnhekk għaliex dejjem ukoll bħal dan iż-żmien sena ikonna il-Festival Mediterranju tal-Letteratura u din id-darba sa jsir fil-Forti Santirmu. Insellimlek, Dr. Adrian. Insellim lilek u l-semmija kollha ta' Radio Malta. Għaliex biddiltu dinja l-10 edizzjoni, u s-soltu dejjem ikunu l-Furjana f'dak il-ġnien huwa sabiħ ukoll, imma naħseb issa l-ġawra ta' Santirmu tiflaħ. Ekku, speċi xtaqna imbidlu l-post anke għaliex kultant l-udjenza. Siba diffiċli biex issibu l-ewwel darba. Dik forsi ma naħseb wara numru ta' snin l-udjenza dratu dan il-ġnien. Ħafna nies jafu bħala ġnien mistrieħ il-Furjana, il-Msida Bastian Historic Garden jismu jieħdu ħsibu bimħabba kbira u bħila kbira din l-art ħelwa. Dis-sena kważi b'dispjaċir kbir tlaqna minn hemm u morna fil-Forti Santirmu. Mhux għax dak il-ġnien mhux stupend għax huwa, imma kultant hemm bżonn bidla, kemm għall-udjenza u kemm għalina. U xtaqna li l-10 edizzjoni tkun propju l-moment meta imbidlu l-post. Mhux għax qed naraw ikbar, imma sempliċement għax ħassejna li bidla fil-post iġġib anki enerġija ġdida. Għax anke il-fatt għall-preżentazzjoni iġġielkom taħsbu aħjar u anke forsi. Eżattament. Għandna ftit iktar spazju. Innovazzjoni. Eżattament, għandna ftit iktar spazju għall-palk. U biex namlu dak li, per eżempju, s-sena l-oħra kena diffikultà biex namlu minħabba l-font, m'għandniex biżejjed font, ġieli konna 200 ruħ għal-qari, u meta jkollok 200 ruħ, jkollok il-bar fuq wara l-kodba qed jinbijaw, in-nies kultant qed ipaċċu minħabba li qed jixorbu joħdu ftit inbitlu waqt li qed jisimgħu l-qari, għandek in-nies u mbagħad għandek il-gruppi mużikali li qed idoqqu wieħed kull lejla, għandek l-awturi li jitilgħu ġieli numru kbir ta' awturi fuq il-palk fl-istess ħin. Ġifieri kellna bżonn anki għal raġunijiet loġistiċi infittxu post daqsxejn ikbar u Heritage Malta kienu għajnuna kbira għaliex għamlu biċċa xogħol straordinarja bil-Forti Santirmu aħna se nużaw propju il-pjazza prinċipali, il-pjazza d'Armi. U forsi min għadu qatt ma mar fil-Forti Santirmu kif okkażjoni mill-isbaħ biex jara il-forti. Apparti mill-li okkażjoni hija hemm atmosfera u Heritage Malta stess ukoll jagħmlu ħafna rappreżentazzjonijiet, ikun hemm ħafna drammi wkoll, jiġifieri għall-inqas hemmhekk qed tintuża b'mod verament sabiħ ukoll. Vantaġġ ieħor huwa l-aċċessibilità, ġifieri għax biex tidħol fil-forti, bażikament għandek mixja qasira fiċċat fil-wita. Waqt illi il-ġnien min ikollu problema biex jimxi kellu ftit iktar diffikultà ħanajdu hekk. Din is-sena għandna wkoll forsi ftit iktar ismijiet kbar milli ikonna s-soltu. Fil-fatt dik l-ewwel ħaġa li nnotajt jiena li għandkom nies li huma kważi tkun nominati għal Man Booker Prize bħal pereżempju Marina Warner. Marina Warner fil-fatt kienet il-president tal-ġurija tal-Man Booker International Prize ta' dis-sena. Litteralment il-president tal-ġurija, ġifieri verament isem kbir u magħrufa ħafna Marina minħabba li tikteb regolarment fil-rivisti ewlenin, il-London Review of Books, Times Literary Supplement, il-Guardian, u l-istess Hisham Matar li jikteb fil-New Yorker, fil-Guardian, l-ewwel romanz tiegħu, l-romanz famuż tiegħu minħabba
li huwa ambjentat fi żmien Gaddafi għaliex missieru Osfor. Irridu ngħidu għax għadna m'għadniex is-semija tagħna li Hisham huwa Libjan. Eżatt, Hisham Matar huwa Libjan li jikteb l-Ingliż, bbażat l-Ingilterra u jgħallem ukoll l-Amerika, però baqa' marbut ħafna mal-Libja. It-tielet romanz tiegħu li aktar jaqra minnu waqt il-festival ħireġ is-sena d-dieħla The Return u ġi parti minnu pubblika f'The New Yorker. Dan huwa romanz li jitlaq propju mir-ritorn tiegħu lejn il-Libja fl-2012. Ftit wara rivoluzzjoni Libjana. Però ilu nieqes mill-Libja għal xi 30 sena. Eżatt, 33 sena minħabba illi missieru kienu Osfor fi żmien Gaddafi kien meqjus bħala għadu ta' Gaddafi u s-servizzi segreti bażikament. Għaliex kien jitqisek u kien akademiku wkoll. Eżattament, u kellu rwol akademiku, kulturali, ma kienx bniedem biex ngħidlek politiku fis-sens dejq tal-kelma. U bħal ħafna oħrajn sfortunatament is bħala għadu. Probabbilment minħabba l-wirt akademiku kulturali taħsib li ġab miegħu. U Osfor, letteralment Osfor, u l-kitba ta' Hisham Matar hija kemm il-darba tiffoka fuq din it-tema biex ma ngħidx li hija kważi dominata minn dan is-sens ta' għajbien ta' kxif, ta' ħabi, ta' biża, dan il-biża kontinwu ta' bniedem illi tilef li xi ħadd verament għażiż għalih u l-ħin kollu jibża li jista' jitlef il-ħadd ieħor, jista' jintelef hu stess. Apparti il-fatt li meta jisparixxu persuni b'dan il-mod u li ħafna drabi jkunu nqatlu inti ma tafx fejn huma jibqa' dejjem dik il-mistoqsija u dejjem il-ħtieġa li tkun taf aktar mhux biss is-sens li tlift xi ħaġa għażiża intortament imma sforz forsi movimenti politiċi u sforz ta' taqlib. Eżattament, ġifieri ma tafx kif spiċċa, da ġifieri jaf mhux sempliċement għala balla f'rasu imma forsi għadda minn martirju sħiħ. U t-tieni forsi għadu ħaj. U inti tħoss illi ma fittixtux biżejjed u għax ma fittixtux biżejjed ma sibtux. Allura għandek dan is-sens taħtija. U kontinwament dawn il-ħsus verament tibsin, kontinwament iqalbu lil dak li jkun. Ġifieri hija sitwazzjoni diffiċli immens, m'għandekx eluq. Ġifieri tlifti xi ħadd imma dan il-kapitlu ibes mill-ħajja ma nalax baqa' miftuħ. Dik is-sensazzjoni li bdejt issemmi inti issa li ma tafx eżattament x'ġara. U tibqa' f'moħħok kull awturi għax tinnota meta inti taqra xogħlijiet ta' awturi u taqra mbagħad il-biografija tagħhom tinduna kemm dak li għaddew minn wara kollox huma l-esperjenzi ta' ħajjitna li ftit jew wisq joħorġu anke f'kitbietom. Eżattament. U fl-istessin kemm ngħid jien bħalissa naqra The Country of Men. Ta' Hisham. Ta' Hisham Matar li huwa l-ewwel ktieb. Għad ma qrajt xina tiegħu. Nominat għal Man Booker u għal Guardian First Book Prize. Però hemm f'The New Yorker jekk tmorru fil-Facebook u ssibu Malta Mediterranean Literature Festival, issibu ħolqa għal The New Yorker fej silta mit-tielet romanz tiegħu, silta twila, ta' Hisham Matar pubblikata fl-2013. U hemmhekk tu idea tal-istil tiegħu. Hisham Matar jikteb verament bi stil mexxej. Ħafna mexxej, ġifieri taf li qed taqra letteratura ta' kwalità, imma fl-istess ħin taf ukoll li qed taqra kif jgħidu bl-Ingliż page turner, speċi ktieb li verament ma titilqux minn idejk. U hawnhekk forsi namlu parentesi jew inkella noħorġu punt. Il-bira rajt intervista wkoll ta' Hisham Matari li kienet fil-ġurnal tal-ħadd u laqatni kumment li għamel għaliex fih ħafna u ħafna verità li il-letteratura tajba, il-letteratura li qed tgħidlek xi ħaġa dwar in-natura umana, il-kundizzjoni umana, naħseb jiena tista' talmek ferm u tmexxilek ħajtek. U hawnhekk ftakart il-fatt li llum ħafna mit-tfal tagħna ma jitalmux letteratura fl-iskola. Jew inkella vera ftit. U anke fl-Ingliż il-letteratura isa tintażel sakemm ma tkunx għall A-level ma titallimx letteratura. Di frankament ma nifhimiex, ġifieri qajjimt punt li
ma konċ naf li set għajmu, ma nistax ma naqbiex miegħek iktar. Jiġifieri l-letteratura mhux biss talmek jinnaf dwar l-istorja tal-reċenti tal-Libja bħal fil-każ ta' In the Country of Men ta' Matar. U qed tieħu pjaċir ta' U qed tara il-mod kif il-lingwa qed titħaddem b'mod verament effettiv u sabiħ. Kif il-lingwa tista' tqanqlek, kif tista' tbeżżak, kif tista' twaħxek, kif tista' tferħek, eċċetera. Imma qed tittik il-ħila illi tifhem jew tipprova tifhem, tipprova taħfen dak li ngħixu. Il-kol kemm aħna. Għax aħna l-kol kemm ċerti fatturi wkoll wara kollox ħafna drabi mhux biss iġelek taħseb, imma tajt iva hekk tħossok għax inti wkoll daw l-affarijiet qed tħossom. Eżattament. Ġifieri qed taqra l-istorja ta' ħaddieħor u taf li f'dik l-istorja ta' ħaddieħor hemm ukoll b'modi differenti l-istorja tiegħek, il-ħajja tiegħek u l-affarijiet fil-ħajja tiegħek li inti ma tifhimx. Li siba diffiċli biex tirrifletti fuqhom, li kiekum inti xed taqra l-letteratura. U di l-idea li jiena verament ma nistax nifhimha. Naħseb li teżisti f'pajjiżna imma fortunatament ma teżistix f'ħafna pajjiżi oħrajn Ewropej u anki l-barra mill-Ewropa. Di l-idea li speċi tistudja l-letteratura jekk se tibqa' fil-letteratura biss. Speċi jekk ħatmur l-Università u tistudja l-letteratura Maltija, mela bil-fors għandek tistudja l-letteratura Maltija f'sekondarja, jew l-istess bil-letteratura Ingliża jew Taljana. Jiena din ma nistax nifhimha. L-letteratura hija parti mill-edukazzjoni sħiħa. Għaliex fil-letteratura minn barra hemm dina l-espożizzjoni tan-natura umana, tal-kundizzjoni umana, mhux biss ta' individwi, imma anke fi gruppi u f'ħinijiet jew nkella kuntest politiku partikolari, imma għandek ukoll ħafna filosofija tal-ħajja u hawnhekk fakkarni fil-politiċi l-kbar jew inkella ejja ngħidu statesmen jew inkella anke avukati jew inkella nies fil-maġistratura li kapaċi jesponu argument u kapaċi joħorġu in-natura umana b'mod verament li jħossu għan-nies. U naħseb illum nieqsa ħafna mill-politiċi tagħna. X'nista' ngħidli, ġifieri. Bħali tħoss. Bla dubju, ġifieri ħanejda mod ieħor. Tidher ħafna f'dawk il-politiċi li naħseb jiena li jaqraw u li juru li jaqraw u li anke meta jkunu qed jitkellmu fuq ix-xogħol tagħhom bħala politiċi u bħala amministraturi, bħala statisti b'mod ġenerali, naħseb dawk li jaqraw tidher fihom. Ħanpoġġu hekk. Dawk li jaqraw ċertament tidher fihom għax għandhom il-ħila. Anki li jaraw perspettivi oħrajn, illi jużaw il-lingwa b'mod effettiv, kreattiv, sabiħ. M'hemmx dubju li tidher fihom din il-ħila tagħhom li hija speċjali għax ġejja anke mill-letteratura. M'hemmx dubju. U tħossha ħafna f'nuqqas ta' viżjoni, speċjalment meta politiċi jew lenin ikunu ġejjin mill-qasam xjentifiku jew inkella ekonomiku ma jkollhomx din il-bażi daqsxejn bażi tal-letteratura. Eżattament. Eżattament. Ħasra. Ju jiena impressjonawni ħafna dawk in-nies dejjem nħobb għandi ħabib tiegħi speċi John Betts li kien id-dekan tal-inġinerija l-Università li jħobb immens il-letteratura u tidher. U verament tidher fil-mod kif jitkellem, kif qed nagħti eżempju. Hemm ħafna eżempju oħra. Kapaċi tkun all-rounder ukoll. Eżattament, ġifieri mhux għax ġej mid-dinja tax-xjenza ma taqrax, bħalma jekk inti ġej mid-dinja tal-letteratura bħalma jien, ma jfissirx li ma tinteressax ruħek fil-xjenza u fl-avvanzi u fl-etika u f'tant kwistjonijiet oħra li mhuwiex strettament marbutin mal-letteratura. Dina kienet parentesi suppost, ma xtaqt li kelli l-okkazjoni li ngħidha li huwa punt li anka jiena nemmen ħafna dwaru tkun ħasra jekk aħna kellu bżonn jisimgħuna naqra edukaturi li jfasslu s-sillabi u jfasslu anke il-tagħlim fl-iskejjel biex forsi indaħlu materjal. U bil-Malti għandna ħafna materjal tajjeb da żmien ukoll li din se nitkellmu bil-Malti. Ma rridux nibsaw anke mill-materjal kontemporanju. Ekku. Anzi, kontemporanju ħafna sabiħ, jiena jogħġbuni ħafna wkoll. Marina Warner ma tiktibx biss novelli, ma tikteb ukoll għandha ħafna perspettiva bħal Margaret Atwood li hija waħda mill-favoritissimi tiegħi. Il-feminiżmu, il-kondizzjoni tan-nisa, allura hemmhekk qed tara il-perspettiva femminili par excellence kif ninsaj, bit-tajjeb u l-ħażin tagħhom. U hija persuna mill-aqwa, mill-aħjar, jien li sana ftit snin u meta. Iffortunat. Meta stidinta biex tiġi
Minix l-uniku Malti li għafa ta' ġviri Marina għanda konnessjoniet interessanti ma' Malta, ma' Departiment tal-Inglis, ma' Gloria Lawli Lucente, li se intervista fuq il-palk waqt il-festival. Hija persuna verament tħolija u ma tgħidx isma' u le speċi ħammur il-festival fejn għandi massimu ta' 200 ruħ qudiemi le. Speċi ħammur jinnaf fil-bliet il-kbar fejn l-avvenimenti il-kbar, imma le kienet entuzjasta, mhux xtaqet tiġi, ma kien entuzjasta li tkun magħna. Apparti li qed tikteb romanz li huwa ambjentat fl-Eġittu fis-snin 50 u hemm konnessjonijiet ma' Malta ma nista' nifhem minn dak li qed tgħidli. Allura interessanti ħafna li u l-istess ħaġa nista' ngħid għal Tamim Barghouti, Hisham Matar u l-awturi l-oħrajn kollha li aċċettaw mill-ewwel li jieħdu sehem fil-festival dis-sena. U però sa tqasmuhom fuq 3 ijiem, il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt. Mela, il-ħamis għandna nibdew kun interessat vera. Tassew jekk jista' jmurhom kollha li x'dawn ħafna nies li jiġu 3 ijiem fil-fatt. Vera interessanti. Għandna nies li jiġu b'mod reliġjuż il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt jekk ikun jistgħu ovvjament. Dujan huwa l-awtur poeta Tork il tajt miegħu l-bieraħ l-ewwel darba personalment, verament interessanti dan perit ukoll. Konna tinsemmu l-letteratura u x-xjenza, perit jgħallem l-arkitettura l-università. Poeta verament tajjeb, Nadja Mifsud li tgħix Franza, hija Maltija, tikteb bil-Malti, tikteb ukoll bil-Franċiż imma l-iktar bil-Malti. U li ħat ippreżenta l-poeżiji l-ġodda tagħha minn ktieb jismu Kantun diversi Maltin li jew ta' discendenza Maltija li qed jgħixu barra. Iva, kull sena jkollna xi ħadd u dis-sena ħansemmi issa James Vella, għalija verament awtur interessanti, kiteb ta' novelli jismu Devourings, James u Angliż, però għandu ġenituri Maltin u familja Maltija, żomm ħafna kuntatt ma' Malta. Qatt ma tkellem bil-Malti, il-familja tiegħu ma kinux jitkellmu bil-Malti, Brighton, però bil-mod il-mod qed jaqbad u jirnexxielu jitkellem ftit u jħobb ħafna l-Malti u kuntentissimu illi diġà ġiet tradotta storja tiegħu qiegħda online isibuha fuq il-Facebook tagħna tradotta diġà minn John Bonello minn qabel il-festival għax daw għaw l-awturi li jagħmlu ġimgħa jittraduċu xulxin bħalissa. Dak huwa eżerċizzju parti minn din l-inizjattiva fejn l-awturi jiltaqgħu flimkien u jittraduċu x-xogħlijiet minn lingwi differenti, x-xogħlijiet ta' xulxin. Eżattament. U tinħass fuq il-park din is-sinerġija, dan il-feeling bejniethom, sentiment ta' ħbiberija u anki ta' kollaborazzjoni nħass ħafna fuq il-park. U din hija xi ħaġa differenti wkoll minn festivals oħrajn li jsiru. Però sa jkun hemm il-mużika wkoll u għandkom xi filmati ta' poeżiji ta' Mario Zoppardi. Eżattament. Il-ħamis mbagħad għandna wkoll lil Tamim Barghouti u Tamim Barghouti huwa poeta famuż ħafna Palestinjan u politologu wkoll. Missiru għal-famus Murid Barghouti ta' Ajsora Mallahu Radwa Xur, il-kittiba Eġizzjana. Dakinhar hemm il-Brodu, hemm grupp Malti interessantissimu. Meta qed inti il-ħamis fil-għaxija, il-ħamis li ġej fil-għaxija fit-8 sa' Antirmu. Daw kollha fit-8. Kollox fit-8 u kollox b'xej, jista' jidħol kulħadd ikun hemm l-ikel ix-xorb u l-kodba qalbeħ. U se jkun hemm fost l-oħrajn serata tiftaħ bil-dan il-grupp Malti interessanti ħafna tal-Brodu mmexxi minn Marka Bella Zizza. U kull lejla se jkun hemm films tal-poeżija, films osra se jippreżentahom Kaldom Merċieqa, flimkien ma' Highlight Arts, li hija organizzazzjoni barra minn Malta, naħdmu ħafna mill-qrib magħhom, però s-sibt hemm din il-poeżija ta' Mario Zoppardi rrid ikun jaf illi Edward Said, id-direttur Malti, żagħżugħ interessanti ħafna, Edward Said għamel verżjoni ċinematografika ta' din il-poeżija, film tal-poeżija daħħalna din l-idea mis-sena l-oħra blajnuna. Multimedia mela sa tkun. Eżattament. Ikkummissjonajna permezz ta' Valletta 2018, il-Fondazzjoni Valletta 2018 li qed tiffinanzja dan il-proġett fuq 5 snin, se niffilmjaw 5 films tal-poeżiji, ta' poeżiji minn perjodi differenti tal-letteratura Maltija, biex sal-2018 ikonna 5 films, l-ewwel films tal-poeżija Maltin li jsiru b'dan il-mod. Hemm ukoll xogħol qed isir mill-istudenti tal-MCAST f'dan is-sens. Dawn huma films ikkummissjonati apposta
għal-festival. U dawn huma avvenimenti li qegħdin jagħtu żvok u lok biex l-istudenti li tillajn u qegħdin jitħarġu f'dawna u anke mbagħad isiru professjonisti f'dik il-linja partikolari fejn jistgħu jesibixxu x-xogħlijiet tagħhom jisiru magħrufin anke minn udjenzi Maltin. Eżattament, eżattament. Għandna ħafna forum ta' art involuti fil-festival. Kom il-jazz ukoll apart il-brodu. Il-ġimgħa se jdoqqu it-trio ta' Nadina Ksisa. Però bħala awturi għandna l-Moez Maġed li huwa dal-poeta Tunizin famuż ħafna pubblikat minn Fata Morgana fi Franza. Trevor Zara, ovvjament m'għandi bżonn ngħid xejn fuq Trevor Zara li se jkun qed jaqra xogħol ġdid minn tiegħu f'dan il-festival. L-iktar awtur Malti magħruf li se jkollna din is-sena, għandna Ljana Putre Sirdic illi se taqra il-poeżiji tagħha, persuna interessanti ħafna wkoll, u Hisham Matar li se jkun intervistat apparti li se jaqra minn Albert Gatt. Meta se jkun da? Dan se jkun il-ġimgħa. Il-ġimgħa. Il-ġimgħa kollox jibda fit-8. Is-Sibt narġgħu nibdew fit-8, d-derba s-Sibt ħajkonna trio prim tal-jazz immexxi minn Oliver De Gabriele li issa raġa stabbilixxa ruħu Malta wara perjodu twil Pariġi. Joe De Bono fuq il-keyboard u Joe Camilleri il-bibi li se jdoqqu flimkien, se jdoqqu fil-bidunet u wara l-break. Imma l-ġimgħa is-Sibt ukoll għandna wkoll l-awtur ta' romanzi fantasy ta' fantazija John Bonello li huwa jisu stil ġdid tal-festival tagħna, ma' John Bonello huwa isem verament b'saħħtu lum il-ġurnata fil-letteratura żagħżugħa u mhux biss żagħżugħa. Norbert Buġeja li huwa poeta stabbilit lum il-ġurnata u akademiku u naturalment imbagħad Marina Warner illi se tiġi intervistata mill-professoressa Gloria Lauri Lucente. Dik hija l-kbira. Speċi huwa mument speċjali għall-festival. Dak li jkun jipprova jmur ukoll is-Sibt. Eżattament. U fil-fatt naħseb punt forsi qabel ma nagħlqu fadilna ftit minuti, xi 5 minuti oħrajn. Tajjeb għall-assemmija tagħna li jħobbu jaqraw, għax ħafna nies jħobbu jaqraw, mbagħad jgħidulek imma jiena ma nafx kif se nagħżel awtur minn ieħor. Siba dik il-problema anke jekk inti ma tkunx. U dawn huma ismijiet li jagħtuk idea tajt ara ħanfittex dwarhom, ħanisma' ħanara fuq ix jiktbu u xi jgħidu, mbagħad jekk jogħġbok tista' taqra iktar tagħhom. Il-festival tagħna dan l-isem uffiċjali huwa l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta li semmejt inti u fuq il-website, fuq l-internet issibu l-website li isem huwa hekk bil-Malti. Festival tagħna huwa pjuttost uniku, mhux uniku imma kważi uniku. Jilmur ħafna festivals madwar id-dinja u ma tantx isib festivals fejn għandek il-prosa u l-poeżija flimkien. Ikun hemm book festivals li jkunu hekk, imma festivals tal-letteratura ma tantx issib hekk. U fil-kastana għanna l-poezija u għanna novelli normalment jew anki biċċet minn romanzi ġieli u allura min se jiġi se jkollu firxa x'jisma, se jkollu firxa ta' stili, anki ta' tradizzjonijiet letterarji, rrid ngħid, ta' karattri, ta' personalitajiet letterarji u iva naħseb li huwa mument tajjeb biex tażel jew biex isu tidentifika dak li tixtieq taqra għaliex hawn ħafna kolba tajbin imma il-gosti tagħna jvarjaw. U kulħadd għandu il-gosti differenti. U forsi nagħmlu mhux żball imma maħniex esposti jew inkellejja ma nfittxux kittieba li mhumiex Ingliżi jew inkella li ma jkunux Amerikani jew Ingliżi qed jiktbu fuq dak l-ambjent partikolari. Meta fil-Mediterran għandna ħafna nies li qed jiktbu xogħlijiet verament sbieħ u nistgħu naqrawhom bl-Ingliż. Bla dubju, fil-festival ħafna mill-qari jisir jew bl-Ingliż jew bil-Malti, jew bil-Malti jew bl-Ingliż ngħidu hekk f'dik l-ordni. Imma ħajkun hemm ukoll l-opportunità bħal kull sena li min jiġi jisma' wkoll il-lingwi oriġinali, ftit Sloven, nofs minuta ta' Sloven, vera nofs minuta, ma sabiħ li tisma' din id-diversità, din il-varjetà straordinarja ta' lingwi li hawn fid-dinja. Ovvjament aħna ħafna mill-qari tagħna se jkun bil-Malti. Għandna attività wkoll għadha 3 fil-għaxija fis-7 l-Università li fiha
Moez Majed, dan il-poeta magħruf Tunezi, se jitkellem dwar revoluzzjoni fit-Tunezija u anki il-perjodu mhux faċli li għaddejja minnu t-Tunezija bħalissa. Fis-7 ta' filgħaxija għada l-Università tal-Qroq, tħulu għabxejn, ħankunu fil-librerija tal-Fakultà tal-Arti. Wara t-teatru Sertem Iżammit. Ġuri hemmhekk għada fil-għaxija, 25 ta' Awwissu, f'7 ta' filgħaxija. Moez Majed se jitkellem dwar it-Tunezija u hija opportunità biex minflok nisimgħu klip ta' nofs minuta u dejjem jgħidulna kemm hemm ġlied u kemm hemm problemi, nisimgħu Tunezin li qed jgħix il-ħajja ħajtu fit-Tunezija jitkellem dwar ir-realtà. U hekk ikonna stampa ferm iktar awtentika naħseb jiena. Ta' dak li qed jiġri ma' ġembna. Dil-ġimgħa naħseb aħna kif jgħidu bl-Ingliż sport for choice kemm hawn avvenimenti kemm Malti nistgħu immorru fil-għaxija x'imkien kull darba. Kelma nota pereżempju, ġifieri. Għal min iħobb ukoll naħseb kollha huma validi u kollha jiena sejra wkoll hemmhekk. Ġifieri dil-ġimgħa għandna ħafna fejn imorru. Jiena tliet hemm se nkunu. Wara taħdita ta' Moez. Tajjeb. Mela, Dr. Adrian Grima, grazzi tal-li kont magħna. Da infakkarkom li min irid iktar informazzjoni ifittex is-sajt tal-Festival tal-Inizjamed. Tista' tirrepeti eżatt is-sajt? Fuq Facebook Malta Mediterranean Literature Festival u fuq l-internet Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. U ma nistax ma nirringrazzjax il-Malta Arts Fund għax kieku mingħajrhom fondi pubbliċi tagħna l-koll ġid komuni tagħna dan il-festival ma jsirx. Grazzi Dr. Adrian Grima. Intom isemmija ibqgħu magħna.